Jina għandi fiduċja fil-maġistrat, fl-integrità tal-maġistrat, imma iva m'hemmx dubju li mhux allegazzjoni tiegħi, imma l-verità cover up mill-pulizija. Għaliex cover up? Għaliex ilhom jafu sena b'dak li għad jien u ma għamlu assolutament xejn. Jiġifieri mhux biss ma ħadux azzjoni, imma pruvaw iżommu fil-moħbi xi ħaġa li hija ta' interess pubbliku li toħroġ. Li jużguru li l-proċess mhux wieħed li nixtiequ jien, imma bekk għandna biex naħdmu dik is-sitwazzjoni li ġabna fiha Joseph Muscat. Illi għandna dubju għaliex il-pulizija ma għamlu xejn, imma llum xorta qegħdin quddiem il-maġistrat suppost biex jgħinuh fl-investigazzjoni, illi l-Avukat Ġenerali wkoll kien jaf kollox u ma għamel xejn, jiena nittama illi il-maġistrati għandhom l-integrità meħtieġa biex għall-inqas jagħmlu huma dak li m'għamilx ħadd ieħor. Bħalma ma kellix inkun jien li mmur għandhom għaliex jien qed nagħmel ix-xogħol li suppost jagħmlu l-Attorney General, l-Avukat Ġenerali u l-Pulizija u ovvjament il-Prim Ministru nnifsu għaliex ma ninsewx dan kollu seħħ għaliex il-Prim Ministru ħalla fl-istess uffiċċju miegħu fl-uffiċċju tal-Prim Ministru lil Keith Schembri u lil Konrad Mizzi minkejja li imissu ilu li keċċihom sena. M'għandi l-ebda diffikultà biex nippubblikhom, jiena kont nippreferi illi immur għand il-maġistrat u nagħtihom direttament lilu għaliex jiena nemmen illi s-serjetà hekk titlob. Però jekk inti għandek dubju illi jiena għandi x'naħbi u fil-fatt m'għandix għax il-maġistrat tant qabel ma dawk il-provi illi ordna investigazzjoni ġdida, jiena m'iniex kontra illi nippubblikhom ara taħseb. Il-Kummissarju tal-Pulizija huwa Pupazz. It-Times illum għandha kartun li tiddeskrivi eżattament il-Kummissarju tal-Pulizija. Pupazz u jekk tħares minn qed iżommu huwa Joseph Muscat. L-Avukat Ġenerali huwa bniedem illi konna għamilni ħaħna illi m'għandi l-ebda dubju dwar l-integrità tiegħu imma żgur weru ruħ, beża u dan mhux qiegħed jieħu azzjoni għaliex huwa mwerwer. Ara, l-ewwel nett li l-Gvern qabad u seraq sptar pubbliku u taħ minn wara dar kulħadd li xi ħadd privat, illi m'għandu track record ta' xejn, illi kollox bil-moħbi, illi meta wara ħafna ippubblikaw il-kuntratt kien aktar fih pages blanked out mill-informazzjoni hija diġà skandaluża minnha nnifisha. Imma qilin minn hekk jien ma naqbilx il-isptar pubbliku, l-unika sptar pubbliku f'Għawdex jiġi privatizzat u għal raġuni ta' policy jiena ħadd id-deċiżjoni illi l-isptar ta' Għawdex neħduh lura u nagħtuh lura lill-poplu Għawdxin.